Il-Malta Enterprise ħabbret skema ġdida li l-għan warajja hu li tinċentiva n-negozji jinvestu f'operat sostenibbli u diġitalizzat. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet kif ġie spjegat li l-iskema bl-isem Smart and Sustainable hija parti mill-pakkett ta' jgħinuna ppreżentat aktar kmieni din is-sena u li ammonta l-total 20 miljun euro. Fil-fatt waqt din il-konferenza l-Kap Eżekuttiv tal-Malta Enterprise Kurt Farrugia spjega kif għal din l-iskema hemm allokat 5 miljun euro. Huwa sostna kif permezz ta' din l-iskema negozji u kumpaniji jistgħu jgawdu minn qotja massima ta' 50,000 euro għal kull proġett, fejn dawk eliġibbli se jgawdu minn 50% tan-nefqa eliġibbli. Barra minn hekk, dawk eliġibbli għal din l-iskema jista' jingħatalhom kreditu ta' taxxa sa' 20,000 euro għal kull proġett li jissodisfa tal-inqas 2 minn 3 kriterji. F'każ li l-proġett jissodisfa kriterja waħda, l-assistenza bil-kreditu ta' taxxa tammonta għal 10,000 euro. Se nkunu qed ninċentivaw ukoll businesses li huma startups jew inkella proġetti ġodda jew espansjonijiet fawdex jew inkella proġetti oħrajn li se jkunu qegħdin innaqsu l-impatt tal-karbonju fuq l-ambjent b'mod qawwi ħafna. Il-Kap Eżekuttiv tal-Malta Enterprise spjega wkoll li jekk negozju jikkwalifika għal din l-iskema jrid jagħmel l-investimenti jew fi żmien sena u jservi tal-inqas 3 snin. Il-Ministru għall-Intrapriża Mirjam Dalli sostniet li din l-iskema qed tħeġġeġ aktar intrapriżi biex jinvestu fi proġetti li jistgħu waslu għal tnaqqis ta' skart, jiżdied l-użu ta' materjal sostenibbli, iktar proġetti li jinkludu effiċjenza fl-enerġija u l-użu tal-ilma u kif ukoll issir il-qalba diġitali. Irridu li dal-pajjiż ikompli bl-investimenti tiegħu fis-settur tas-sostenibilità u anki fil-qasam diġitali. U għalhekk flimkien mal-stakeholders rajna li bħala parti minn dan il-pakkett biex il-kumpaniji jkunu jistgħu jqumu fuq saqajhom, ikomplu jaspandu jekk hemm bżonn jiddiversifikaw, inkunu qegħdin nagħtu għajnuna diretta lil dak l-investiment u dawk il-proġetti li jkunu qegħdin jindirizzaw is-sostenibilità u anki d-diġitalizzazzjoni.